Il-Gvern tajjar mal-400,000 € sempliċiment biex jagħmel propaganda għal budget. Dan ġie żvelat fil-Parlament din il-ġimgħa wara mistoqsija parlamentari li għamel id-Deputat Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja. Din il-propaganda tal-Gvern kienet qed timla ras in-nies li dan kellu jkun l-aqwa budget u budget bla taxxi. Dan meta ftit tal-ġimgħat wara bdew ifeġġu l-ewwel piżijiet il-miżati fuq il-kumpaniji tas-servizzi finanzjarji, iż-żieda fil-prezz tal-mediċini, żiediet fuq il-prezzijiet ta' prodotti essenzjali filwaqt li l-pensjonanti baqgħu jiġu ntaxxati fuq dħuli ieħor li għandhom. Iżda dwar dan kollu fir-reklamar tal-Gvern ma semma xejn. Skont l-informazzjoni mogħtija mill-Prim Ministru, il-Gvern nefaq eżattament 389,753 € fi propaganda u reklami għal budget ta' din is-sena. Interessanti l-fatt li dan l-ammont jisboq sew iċ-ċifra tas-sena ta' qabel. Fil-fatt, in-nefqa fi propaganda għal budget splodiet b'100,000 € meta mqabbel mas-sena li għaddiet.